Hemm bżonn ta' inċentivi u miżuri biex iż-żgħażagħ ikomplu javvanzaw fl-istudji anke meta jibdew jaħdmu. Għalet dan l-Ewroparlamentari Miriam Dalli f'attività mtella għaż-żgħażagħ fissret li Malta l-livell li jmiss. Għaż-żgħażagħ tfisser aktar opportunitajiet ta' studju, xogħol u investiment fit-talenti tagħhom. L-Ewroparlamentari Dalli qalet li għalija l-livell li jmiss u li nkomplu nsaħħu l-ekonomija ta' pajjiżna u naraw l-affarijiet li bihom verament nistgħu nagħmlu bidla pożittiva. Sostniet li temmen li ż-żgħażagħ iridu jingħataw l-opportunità li jużaw it-talenti tagħhom. Irridu nkomplu naraw li jinsostnu dawk l-opportunitajiet lil kull wieħed waħda minnkom. Lilkom li qegħdin tistudjaw, però anki lil dawk li qegħdin jaħdmu u b'mod partikolari lil dawk iż-żgħażagħ li sfortunatament minħabba xi raġuni jew oħra tlifnihom mis-sistema edukattiva tagħna. Numru ta' interventi f'din l-attività saħqu dwar l-importanza tal-vot 16 li permezz tiegħu il-vuċi tagħhom saret aktar b'saħħitha u rringrazzjaw lil Miriam Dalli talli kienet strumentali biex jingħata dan id-dritt. B'referenza għal vot 16, Miriam Dalli saħqet dwar l-importanza li ż-żgħażagħ ikunu protagonisti fit-teħid tad-deċiżjonijiet u fakret kif żgħażagħ Ewropej ukoll jixtiequ dan id-dritt. Malta lilkom qed ittikom l-opportunità mhux bil-kliem iżda bil-fatti. Kif għamilna fl-aħħar 6 snin irridu naraw li nkomplu nsostnu dawk l-opportunitajiet lil kull wieħed u waħda minnkom, qalet Miriam Dalli. Qalet li ż-żgħażagħ huma l-preżent u l-politika trid tkun hemm biex issaħħaħ it-talenti tagħhom waqt li tħejji għall-futur tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.